B'investiment ta' 250,000 euro tnieda proġett pilota sabiex entitajiet pubbliċi u dawk edukattivi jkunu jistgħu jagħmlu riċerka ta' eċċellenza f'setturi li għadhom ġodda. Dawn l-entitajiet se jingħataw massimu ta' 50,000 euro għal kull proġett u għandhom sena ċans sabiex ilestu l-proġett. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulicin Orlando, qal kif il-Kunsill jemmen li għandu jkun hemm aktar riċerka li tista' twassal għal affarijiet ġodda. Il-fond primarjament jinkoraġixxi l-eċċellenza fis-settur. L-għana ħari tagħna hu li jinħolqu struttura li tkompli tgħin biex titfa' s-settur ta' riċerka u innovazzjoni fl-aktar parti għolja kif jixraqilha tal-aġenda lokali. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari l-Ekonomija Diġitali, Clayton Bartolo, qal kif ir-riċerka u l-innovazzjoni huma niċċa importanti sabiex tissaħħaħ l-ekonomija Maltija. Dan il-programm tal-lum huwa importantissimu sabiex bekk inħeġġu iktar żgħażagħ iħarsu lejn ir-riċerka u l-innovazzjoni bħala l-karriera tagħhom. U bekk inkun qegħdin ngħinu wkoll sabiex niftħu niċeċ ekonomiċi ġodda li jkomplu dejjem joffru iżjed opportunitajiet ta' xogħol għall-futur tal-ekonomija ta' pajjiżna.